Min din is-sena l-Carers Grant sa tibda titħallas ukoll lill-ġenituri li ma jaħdmux u li għandhom tfal taħt is-16-il sena b'diżabilità severa ħafna. Sal-lum dan il-ħlas kienet jingħata lill-ġenituri ta' tfal b'diżabilità severa ta' aktar minn 16-il sena u li ma jaħdmux għax ikollhom jibqgħu id-dar biex jieħdu ħsiebhom. Il-miżura tħabbret f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Belt Valletta mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia u l-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Intqal li din hi miżura oħra tal-Baġit 2025. Il-miżura ġiet deskritta bħala bidla importanti fid-dritt għal Carers Grant. Din se tagħmel differenza kbira għaliex fl-aħħar mill-aħħar għandek realtà soċjali fejn id-diżabilità meta tkun severa ħafna, it-tfal ikollhom diversi appuntamenti ħafna drabi 3-4 darbiet fil-ġimgħa. Allura xi wieħed mill-ġenituri jrid bil-fors jieqaf mix-xogħol tiegħu biex hu jkun jista' jakkumpanja dawn il-minuri għall-appuntamenti mediċi li jkollhom. Naħseb li l-politika għandha tkun biss inklużjoni u din hija miżura ta' inklużjoni, miżura li tkompli minn fejn mhux tlaqna, minn fejn bdejna. Ta' min ifakkar li kienet amministrazzjoni laburista li introduċiet da' servizzi u hawnhekk qegħdin inkomplu ninvestu mhux nonfqu l-flus, investu l-flus fin-nies, investu wkoll għaliex le f'dawk li huma l-aktar vulnerabbli. Ġie spjegat li s'issa sa jibbenefikaw 137 ġenitur ta' tfal taħt is-16-il sena b'investiment ta' 700,000 euro. Intqal li ħlas sa jingħata fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru u sa jkun qed jinkludi wkoll arretrati mill-ewwel ta' Jannar li għadda. 435 ġenitur ieħor diġà qed jirċievu l-Carers Grant għax għandhom ulied fuq is-16-il sena li jirċievu l-assistenza għal diżabilità severa miżjuda. Dawn il-ġenituri din is-sena diġà rċevew 1.1 miljun euro f'benefiċċji u f'Ottubru jmisshom pagament ieħor.